Hekk kif fil-Qorti Kostituzzjonali komplet tinstema' l-kawża ta' Adrian D'Elia kontra l-Avukat Ġenerali fejn il-kap tal-Oppożizzjoni qed jitlob li tingħatalu kopja ta' rapport tal-inkjesta Egrant, l-imħallef Robert Manjon iddigrita li tista' tinstema' x-xhieda tal-Avukat Ġenerali kif mitlub minn Adrian D'Elia. Dan ifisser li issa mhux se jibqa' jittawal il-proċess u l-qorti qed tagħti l-miżuri neċessarji sabiex toħroġ il-verità. Kuntent ngħid li għadna kif ħriġna issa mis-seduta fejn illuminata d-digrit mill-imħallef Robert Manjon u l-Qorti Kostituzzjonali laqat it-talba tagħna minkejja l-Oppożizzjoni tal-Avukat Ġenerali u aċċettat l-Avukat Ġenerali ikollu b'ordni tal-qorti jitla' jixed. Kuntent ħafna, jidher li r-riluttanza l-abbusija tar-ras u l-arroganza tal-Avukat Ġenerali mhijiex ħatibqa' tittawwal u l-qorti qed tagħti l-miżuri neċessarji sabiex il-verità toħroġ u l-ġustizzja ssir. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien qed jopponi t-talba tal-avukati ta' Adrian D'Elia sabiex jagħti x-xhieda tiegħu f'din il-kawża u sabiex jinstemaw ix-xhieda tal-persuni indikati mill-kap tal-Oppożizzjoni. L-Avukat Ġenerali qiegħed jirrifjuta li jagħti lil Adrian D'Elia aċċess għall-istess rapport li tal il-Prim Ministru. Il-kawża ġiet differita nhar it-3 25 ta' Settembru fl-10 ta' filgħodu.